Lettur Malti fl-Università ta' Kent twettaq studju dwar il-kaċċa f'Malta. Dan għamlu sena ilu iżda r-riżultati kienu pubblikati riċentement. Brian Campbell jispeċjalizza fl-antropoloġija l-istudju tar-razza umana. Ir-riċerka dwar il-kaċċa f'Malta wettaqa ma' riċerkatur mill-Georgia State University l-Istati Uniti, Diogo Verissimo. Jinnutaw illi fejn tidħol il-kaċċa hemm tendenza li jintuża lingwaġġ simili għal dak militari. Dan għaliex joffri mezz li bih jistgħu jiġu komunikati ideat astratti. Isemmu kliem li spiss jużaw ambjentalisti bħal operazzjonijiet ta' monitoraġġ, id-deployment ta' drones għas sorveljanza u l-ħidma ta' rekluti. Spiss nisimgħu dwar kliem bħal jeskortaw meta nirreferu għal dak li jagħmlu l-volontira basafa rari li jaslu Malta. Riservi naturali jiġu massa, guarded bl-Ingliż. F'ġurnali bl-Ingliż jingħad li ssir ħidma biex il-pulizija tagħmel dik li tissejjaħ ambushing ta' min jonsob, li bil-Malti tiġi attakk permezz ta' ambuskata. Il-kaċċaturi jirreaġixxu billi ma jħallux lil min jidħol fit-territorju tagħhom. Sena ilu qabel bdiet il-kampanja referendum, ir-riċerkaturi kienu diġà notaw li l-insulti kienu saru komuni u l-konfrontazzjoni ġieli tkun wiċċ imwiċċ, fiżika. F'dan il-kuntest il-lingwaġġ li jirreaġixxu bih organizzazzjonijiet mhux governattivi ikollha titli bħal Black Stork Down u Operation Darth Vader. L-asafar jiġu preżentati bħala vittmi innoċenti immassakrati minn kaċċaturi għaċċana t-tixrid tad-demm. B'hekk in-nies titqanqal u tara fl-appell tal-argumenti li jitressqu. Iżda ir-riċerkaturi sabu li l-użu ta' metafori militari jiġi bi prezz. Żvantaġġ ewlieni huwa li ma jiġix deskritt b'mod ċar ir-rwol tal-ambjentalisti. Bl-użu ta' metafori, organizzazzjonijiet mhux governattivi għandhom tendenza li minflok jiffokaw fuq il-konservazzjoni tal-annimali bħala popolazzjoni u speċi, jibdew jitkellmu dwar il-welfare tal-annimali li jiffoka aktar fuq annimali individwali. Din tista' tkun waħda mir-raġunijiet għalfejn kaċċaturi u ambjentalisti ma jaraw xejn m'għajn f'Malta. Ir-rapport jikkonkludi billi jissuġġerixxi li l-organizzazzjonijiet mhux governattivi jużaw tip ta' lingwaġġ differenti. Il-konservazzjoni u l-konverżazzjoni jimxu jitfit tikkonkludi ir-riċerka.